Sena u nofs wara li bdiewa Maltin applikaw għal fondi tal-Unjoni Ewropea bħala parti minn programm rurali, dawn għadhom qed jistennew. U dan minħabba nuqqasijiet tal-awtoritajiet Maltin fil-proċessar tal-fondi Ewropej. Permezz tal-programm għall-iżvilupp rurali għas-snin ta' bejn l-2014 u l-2020, il-Kummissjoni Ewropea kienet approvat programm li ammonta għal 130 miljun euro. Waħda mill-inizjattivi u li għalija applikaw aktar minn 100 bidwi tinvolvi t-tisħiħ tal-irtsiset u apparat biex il-bdiewa jollu l-standards. Is-sejħa kienet ħarġet f'Jannar tal-2017, imma jirriżulta li minħabba nuqqasijiet amministrattivi min-naħa tal-awtoritajiet Maltin, dawn il-bdiewa kollha għadhom qed jistennew li jsir il-kuntratt bejniethom u l-awtoritajiet Maltin għall-loti ta' dawn il-fondi. Dan ifisser li l-bdiewa li applikaw għal dawn il-fondi jinsabu staġnati fil-proġetti li kellhom pjanati permezz ta' dawn il-fondi. Dwar dan tkellimna ma' Peter Aġus li kien kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta u li issa huwa uffiċjal għoli fil-Kabinett tal-President tal-Parlament Ewropew Antonio Tajani. Għaw aktar minn 100 bidwi Malti jistenna biex xogħlijiet preparati, għandu quotations, għandu arranġamenti ma' bennejja li biex jibdew ix-xogħol. Wat m'għandhomx risposta sena u nofs wara li ħarġet il-kol biex japplikaw għal fondi Ewropej. Aġus kompla li dan hu riżultat ta' diversi raġunijiet. L-ewwel nettax min jipproċessa dawn l-applikazzjonijiet huma under-resourced. M'hemmx risorsi umani biżejjed biex jipproċessaw ix-xogħol mhux b'intenzjonijiet iżjena. It-tieni ħaġa imma juri li l-bidja għall-awtoritajiet tiġi l-aħħar ħaġa mhijiex priorità. Tal-pajjiż għandna servizzi finanzjarji, għandna l-gaming, għandna l-bini. Imma l-bidwi dejjem jiġi l-aħħar. U dina mhux sewwa, dina tajjeb li nittrattawha u l-bidja u l-bidwi Malti intuh l-importanza li ħaqu. Jirriżulta li mill-programm kollu għall-iżvilupp rurali b'valur totali ta' 130 miljun euro s'issa ġew allokati biss 5 miljun euro. Mill-inizjattiva partikolari għall-investiment fiżiku li għalija applikaw aktar minn 100 bidwi li għadhom qed jistennew għadu ma ġie allokat xejn.